Nuwa EKODJAR nirringrazzjawkom ħafna tal-kummenti pożittivi li qed tibatulna, qed tieħdu gost taraw il-programm u anke qed titalmu bħalmu qed nitalmu aħna. Infakarkom biex tidħlu fuq www.ekodjar.com biex hemmhekk tkun tistgħu taraw biċċiet mill-programm u anke jekk tixtiequ tkellmu lil xi wieħed mill-esperti tagħna tistgħu tagħmlu dan ukoll. Ngħidlek x'għan nagħmlu? Għidlek x'għan nagħmlu, kif għadna, aħna bħal San Tumas jridu nmissu bidejna u naraw bajnejna biex nemmu. Mela, jiena nixri niddobba biċċa aluminium, grazzi għal ħabib tagħna hemm fejn jiġi, fejn ħalaxa. Ħalaxa. Biċċa ħadit li ddubba jnija nsejb minn fejn jiġi. Dik mill-Marsa. Minn hawn nirringrazzjaw. U biċċa PVC li nixxilna nieħduha minn din il-fabrika tagħu. Mela, misfer kif rajtu dik hija termin lamp, jiġifieri lampa illi tarmi sħana, infatti sħana tinħass minn hawnhekk. Issa li ħanpoġġi, ħanpoġġi da tliet materjali fuq dik il-lampa, inħalluhom hemm kwarta 20 minuta ma weħdu kafe u kif niġu lura naraw liem wieħed minn dawn il-materjali ta' idejja is-sħana jirnexxilha tgħaddi minnu jew inkella le. Ħa naraw jekk hux vera li dal-PVC li ma jgħaddix. Dan importanti li tisħon tisħon naħa waħda ma tisħonx in-naħa l-oħra. Ekku. Mela. Ħadit. U aluminium. Et nara kemm inti sħun. Jekk taraw hawnhekk ara sinjuri, Sander qogħod li taxxejn. Hemmhekk qed naraw. It-termi li mhijiex ta' Sander, iktar ma jkun lejn l-abjad, iktar ikun sħun, sħun. Mela, li ħa nagħmlu aħna ħanitfu l-bozza u ħandellew it-tliet materjali. U ħankunu nobletiex xulxin sa. Mela, din mela, hawnhekk fil-waqt illi il-PVC qed tieni reading tal-temperatura ieħor 28 degrees Celsius. Il-ħadid qed tieni over 40 u anke over 40. Diffiċi daċċa biex timreġġa. Dela kontra jvek. U anka l-aluminium qed tieni 41.6. Jekk tarhom it-tlieta ħdejn xulxin qed tirrealizzaw kemm aħna saħħannihom min-naħa l-oħra. Kemm fil-PVC għaddiet inqas sħana għan-naħa l-oħra. Issa qiegħ nifhmu x'qed ngħidu hawnhekk. Aħna qed ngħidu, mela dan huwa il-PVC. Issa immaġina din hija l-parti ta' barra tajjeb li qiegħda jinna fuq it-terrazzin. Edha fuq il-fittieqa tiegħek mela sħana ħtaħbad lek maw, il-PVC kull mar nexxilha tgħaddi għax ħaddiet ftit, ma vera ftit fejn il-ħadit u l-aluminium. L-aluminium u l-ħadit minnhom jgħaddi doppju tista' tgħid. Sewwa, jiġifieri bħala insulation kontra dik li hija sħana u kesħa il-materjal li jirbaħ huwa l-PVC. Bħala San Tumas intu wieħed.